Waqt li kienet jindirizza 219 l-edukatur ġdid waqt konferenza annwali, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima ħabbar li se titnieda strateġija komprensiva tal-litterizmu matematiku biex jiġu indirizzati l-isfidi mis-snin bikrin sal-livell terzjarju, lan tagħha u li tindirizza wkoll id-diskrepanza fil-ħiliet fis-suq tax-xogħol u d-differenza bejn is-sessi fl-oqsma tekniċi. Il-Ministru Grima tenna l-importanza li kull student jirċievi edukazzjoni ta' kwalità rispettivament mill-isfond jew iċ-ċirkostanzi tiegħu. Spjega li l-litterizmu llum imur lil mill-qari u l-kitba u jinkludi wkoll dak diġitali, emozjonali, medjatiku, ċiviku u tad-dejta koll essenzjali għas-seklu 21. Il-Ministru fakkar li l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni hija allineata mal-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli tal-ġnus magħquda u mal-Viżjoni Malta 2050 u saħaq li l-edukaturi huma ċentrali biex jiżviluppaw dawn il-litterizmi u għalhekk qed isir investiment fil-formazzjoni professjonali tagħhom b'enfasi fuq il-kompetenzi diġitali u l-integrazzjoni tagħhom fil-pedagoġija. Grima enfasizza ħtieġa ta' preparazzjoni olistika tal-istudenti biex ikunu jistgħu ilaħqu ma' dinja komplessa u li dejjem qed tinbidel. Semma wkoll il-programm Family Community Schooling li saħħaħ ir-rabta bejn id-dar u l-iskola. Illum ilqajna fis-sistema edukattiva tagħna lil diversi edukaturi ġodda, edukaturi li ħajkunu qegħdin jagħtu l-kontribut imprezzabbli tagħhom sabiex uliedna jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom. Ġie organizzat dan is-seminar li kellu diversi temi ewlenija fosthom kienet it-tema marbuta mal-litterizmu. L-litterizmu anka fil-forma matematika tiegħu. U allura kellek il-kontribut ta' diversi esperti imma fuq kollox ta' dawn l-allima li permezz ta' professjoni tagħhom ħajkunu ta' bilħaq qegħdin imissu il-ħajja ta' wliedna.